521 student qed jattendu bħalissa l-klassijiet ta' reviżjoni tal-eżamijiet tal-O-Levels b'xejn li se jsiru f'Settembru li ġej. L-etajiet ta' dawn l-istudenti jvarjaw bejn il-15 u l-24 sena u kollha se jagħmlu l-eżamijiet fis-suġġetti tal-Matematika, Ingliż, Fiżika u Bijoloġija. Fi żjara f'waħda minn dawn il-klassijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici semma kif din is-sena l-istudenti nataw l-għażla tal-lezzjonijiet online. Għas-7 sena konsekuttiva ħriġna din l-opportunità biex studenti jiġu hawnhekk u f'postijiet oħrajn mifruxa ma' Malta u Għawdex u jieħdu lezzjonijiet b'xejn ta' reviżjoni fl-eżamijiet tas-sekk, jiġifieri fl-O-Levels. B'kollox kien hemm 500 ruħ illi benefikaw minn din l-opportunità u din is-sena l-ewwel darba tajna lezzjonijiet b'taħlita ta' online u anka attendenza fiżika. Dawn il-lezzjonijiet huma finanzjati minn fondi Ewropej parti mill-proġett Garanzija Żgħażagħ li b'kollox sissa għen 4,000 student. Minħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall fondi Ewropej STEFAN spjega kif dan l-investiment ta' €1,000,000 se jkompli jsaħħaħ l-iżvilupp edukattiv tal-istudenti Maltin u Għawdxin. Jingħataw fondi tal-Unjoni Ewropea biex isiru lezzjonijiet biex jgħinu aktar studenti jitħejjew aħjar għall-eżamijiet. Fil-fatt ġiet minn fuq somma ta' €1,000,000 u dan huwa programm illi sakemm ilu li beda mill-bidu tiegħu gawdew minnu aktar minn 4,000 student. Dan huwa metodu pożittiv ieħor kif permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea nkomplu nsaħħu l-edukazzjoni ta' wliedna.